Wieħed mill-pjattaformi popolari ta' servizz.gov u l-Freephone 153 li permezz tiegħu l-aġenti mħarġa jilqgħu eluf ta' telefonati kuljum waqt li joffru assistenza diretta dwar firxa wiesa ta' servizzi governattivi. Bilan li laħaq mad-domanda il-Freephone jaħdem b'tim ta' 200 aġent kollha mħarġa biex joffru dan is-servizz. Fl-2024 l-aġenti nataw aktar minn 10,000 sigħa ta' taħriġ li jinkludi kemm taħriġ tekniku fuq sistemi u proċeduri u wkoll taħriġ fuq komunikazzjoni effettiva u servizz lill-klijent. Ix-xogħol li jinsidaw is-servizzi flimkien mad-dipartimenti u entitajiet governattivi ora daw is-servizzi sar ikomplu jikru pastisi ħalli il-Freephone 153 jibqa' punt ċentrali għall-ċittadin. Servizzi iktar popolari ovvjament jibqgħu dawk li relatati primarjament mat-taxxa u s-sigurtà soċjali. Għaliex jolqtu ħafna nies u allura is-servizzi fejn jolqtu it-taxxa u s-sigurtà soċjali jibqgħu l-iktar popolari. Min barra taxxa u sigurtà soċjali l-iktar servizzi popolari li għalihom daħlu telefonati fuq il-153 kienu dwar benefiċċju addizzjonali tal-aġġustament tal-għoli tal-ħajja l-kola u wkoll dwar tuħ fil-provvista tad-dawl. Is-Sur Arġola qal li fi żminijiet partikolari tas-sena jidħlu telefonati fuq suġġetti speċifiċi bħala eżempju semma li fil-bidu ta' sena skolastika jidħlu numru ta' telefonati dwar l-edukazzjoni. Sallum permezz tal-Freephone 153 iċ-ċittadini għandhom aċċess għal firxa wiesa ta' aktar minn 2000 servizz governattiv differenti, fosthom dawk dwar l-anzjanità attiva, Jobs Plus, taxxa u edukazzjoni. Dan isir bis-saħħa ta' sistema ta' estensjonijiet tat-telefon li jippermettu konnessjoni diretta mal-entitajiet rilevanti u bekk jiffaċilitaw l-esperjenza ta' one-stop shop aktar effiċjenti u personalizzat.